George Vella, Zejtuni, Missier Unannu u Tabib. Miż-żewġ lill-Mirjam għandu 3 tuliet u għan nannu ta' 7. George Vella twilet iż-Żejtun fl-24 ta' April tal-1942 fl-eqel ta' tieni gwerra dinjija. Huwa ħal edukazzjoni primarja tiegħu fiż-Żejtun u dik sekondarja fil-kulleġġ ta' De La Salle fil-Kottonera. Huwa studja u gradwa bħala tabib f'dik li kienet tissejjaħ bħala l-Università Irjali ta' Malta. Fis-sebgħinijiet, taħt it-tmexxija tal-Perit Domintov, Dr. George Vella daħal fil-politika u kontesta l-elezzjoni tal-1976 fuq it-tielet distrett. Għalkemm ma telax mill-ewwel, sentejn wara sapruħu fil-Parlament permezz ta' elezzjoni każwali. F'dik il-ħabta, it-tabib George Vella kien fost dawk li kienu strumentali biex jaqdi lill-pajjiż wara l-istrajk tat-tobba. Għal dan kien għoddu ħallas Ares, kif bħat-tabib Edwin Grech huwa kellu indirizza tal-ilu ittra bomba, li però weħlet fil-posta. Fl-1992, Carmenu Mifsud Bonnici, dak iż-żmien mexxej tal-Partit Laburista, f'dikjarazzjoni pubblika fil-Gżira sejjaħlu bħala s-suċċessur tiegħu. L-umiltà ta' George Vella spikkat meta huwa rringrazzja lil Dr. Mifsud Bonnici iżda għażel li ma kienx il-waqt għalih. Huwa mbagħad sar deputat mexxej u deputat Prim Ministru meta l-Partit Laburista ta' Dr. Alfred Sant rebaħ l-elezzjoni ġenerali tal-1996. Wara r-riżenja ta' Dr. Alfred Sant minn mexxej tal-Partit Laburista fl-2008, George Vella kien il-persuna li ħeġġeġ bisħieħ lil Joseph Muscat biex jikkontesta għal mexxej tal-partit. Bir-rebħa tal-Partit Laburista taħt it-tmexxija ta' Joseph Muscat, George Vella reġa' sar ministru għall-affarijiet barranin u madan id-dekasteru żdidulu l-affarijiet Ewropej. Huwa kellu sehem importanti fil-Valletta Summit u l-laqgħa għall-kapijiet tal-gvern tal-pajjiżi tal-Commonwealth fl-2015. Fl-2017 George Vella irtira mill-politika lokali u segretarju ġenerali tal-Commonwealth Patricia Scotland ħatritu membru fi grupp Oli li kien qiegħed jiddiskuti l-ġejjieni tat-tmexxija tal-Commonwealth. Ftit ta' xhur ilhom, ir-Reġina Eliżabetta t-tieni tagħtu l-kavallerat tal-Ordni ta' San Mikiel u San George. Huwa wkoll membru tal-Kumpan fl-Ordni Nazzjonali tal-Mertu ta' Malta. Nhar it-tlieta, il-Parlament approva li jsir l-aħxar President tar-Repubblika ta' Malta. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.